Ġew irreġistrati zidiet fl-użu tal-mobiles ċellulari fin-numru ta' SMS mibgħuta kif ukoll fin-numru ta' minuti f'telefonati fl-ewwel kwart ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan ħareġ mistqarrija mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. In-numru ta' telefonati ċellulari lokali li seħħew fl-ewwel kwart tas-sena żdiedu bi 3.7% għal aktar minn 16 miljun u 800,000 minuta, filwaqt li n-numru tal-SMS qabeż il-153 miljun. Kien hemm ukoll zidiet fl-abbonamenti tat-teknoloġija tal-komunikazzjoni meta kumparati mal-istess perjodu s-sena l-oħra. It-tendenza f'dawn l-aħħar snin fil-fatturi żieda fl-abbonamenti tal-internet, televiżjoni u telefonija ċellulari, filwaqt li qed jidher tnaqqis fl-abbonamenti ta' telefonija fissa. L-abbonamenti għall-internet broadband telgħu għal 141,117. L-abbonamenti għall-televiżjoni telgħu għal 148,592. Żdiedu wkoll in-numru ta' abbonamenti ċellulari li telgħu għal 547,695. Dan ifisser li numru sostanzjali ta' individwi għandhom iktar minn abbonament ċellulari wieħed. Min-naħa l-oħra l-abbonamenti għall-linja fissa niżlu b'0.8%. Naqas ukoll in-numru ta' minuti minn telefonati li oriġinaw minn linji fissi.